Għal numru ta' deputati tal-Gvern, il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf u suġġett miftuħ għad-diskussjoni. Hekk qalulna deputati tal-Partit Laburista meta saqsejnihom għaliex il-membri tal-Gvern ivvutaw kontra emenda li tipproteġi anke lit-tarbija fil-ġuf bħala vittma ta' vjolenza domestika. Għalfejn Gvern Laburista ma jridx jagħti protezzjoni lit-tarbija fil-ġuf? Dika issa wieħed jiddiskutija fil-Parlament. Hija diskussjoni illi tkun għaddejja fil-Parlament, naħseb illi l-oppożizzjoni qed tipprova ġebbet iż-żejjed. George Vella għalfejn għal ħareġ kontra l-Gvern allura. George Vella parti mill-oppożizzjoni? Fil-programm elettorali tal-Gvern m'hemm xejn li l-ebda proposta li l-Gvern se jdaħħal xi forma allura. Deka fil-każ saqsi għalilu. Min qed ngħidlek li programm. Kollega tiegħek kienu. U għadu. Li qed ngħidlek huwa li l-programm elettorali tal-Gvern m'hemm xejn. George Vella ħabib kbir tiegħi, għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, għandu dritt isemma l-opinjoni tiegħu kif dejjem semmaħħa, għandu pożizzjoni, nirrispetta. Liġi l-oħra titkellem fuq vjolenza domestika mhux fuq l-abort. Ma taqbilx ma dak li qal George Vella? George Vella huwa persuna li jien li f'rispett kbir m'għandix. Ma taqbel ma li qal li hemm kampanja għaddejja li possibilment jidħol l-abort f'pajjiżna George Vella qalu dan. Jekk hemm kampanja jew m'hemmx, il-kampanja żgur mhux ġejja min-naħa tal-Partit Laburista. F'nofs il-kontroversja li għaddejja bħalissa rigward l-abort u l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf, id-deputat Edward Zammit Lewis faħħar lill-Gvern li daħħal ħafna libertajiet ċivili. Għalfejn Gvern Laburista ma jridx jagħti protezzjoni lit-tarbija mill-ġuf? Il-Gvern Laburista daw id-diskussjonijiet għamilhom ċari fil-manifest elettorali tiegħu, jekk hemm iktar diskussjoni se jkun hemm diskussjoni wiesa wieħed jitlaq. Għalfejn George Vella tikkundanna dan l-aġir tal-Gvern? Però l-Partit Laburista kien dejjem favur il-libertajiet ċivili u tefana l-aqwa fl-Ewropa u fid-dinja fejn jidħlu libertajiet. Ma George Vella ħareġ kontra l-Gvern Laburista, m'għandek xejn tgħid dan? Ma tirrispondix dwar George Vella? Iffaċċjati bil-kritika tal-ex Ministru Laburista George Vella kontra d-deċiżjoni ta' Joseph Muscat li jneħħi l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf fil-liġi tal-vjolenza domestika, dawk intervistati deru skomdi u mbarazzati ħafna. Uħud pruvaw itaffu din il-ħsara billi stqarrew li huma kontra l-abort. L-abort mhux fuq l-aġenda. George Vella qal li hemm aktarx kampanja dejja biex jidħol l-abort. Inti taqbel ma li qal? Jiena favur il-ħajja all the way. All the way favur il-ħajja. Jiena kontra l-abort. Għalfejn Gvern Laburista ma jridx jagħti protezzjoni lit-tarbija mill-ġuf? Gvern Laburista huwa kontra l-abort. Taqbel ma dak li qal George Vella? L-Oppożizzjoni Nazzjonalista trid li l-protezzjoni li diġà teżisti f'din il-liġi tibqa', iżda Joseph Muscat irid ineħħiha. Ħadd minn dawk intervistati ma kien jaf għalfejn Joseph Muscat irid ineħħi din il-protezzjoni għat-tarbija fil-ġuf akkost ta' kollox.